Il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li jiddefendi lill-Maltin u l-Għawdxin, mhux bħall-Partit Soċjalista li jappoġġja lis-Soċjalisti Ewropej li jridu jiddeċidu għalina fuq it-taxxa u jimponulna l-abort. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista meta kien intervistat mill-ġurnalist Sergio Malija waqt attività taħt it-tinda fir-Rabat bit-tema flimkien għal pajjiżna. Delija qal li għall-Partit Nazzjonalista it-tarbija fil-ġuf hija ħajja umana u mhux minn ċelluli kif jgħid il-Partit Soċjalista. Huwa qal lis-Soċjalisti Ewropej fil-manifest elettorali tagħhom qed jimbuttaw il quddiem l-abort u se jaħdmu biex jimponuh madwar l-Ewropa u f'pajjiżna. Delija qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun il-vuċi tat-tarbija fil-ġuf li m'għandix vuċi u se jibqa' jipproteġi id-dritt tat-tarbija li titwieled. Għalina il-ħajja tibda mill-konċepiment. Għalina m'hemmx tmien ċelloli imma hemm persuna. Għalina dawk li huma l-iktar dajfin għax m'għandhomx leħen l-iktar li għandhom bżonn protezzjoni u mhux l-inqas dawk li għadhom ma twildux huma ħajjin ukoll. Dak mhux billboard, dik ajta, dik karba, dik it-tarbija hija ħajja u għandha dritt għal ħajja. Delija fakkar li l-interess tas-Soċjalisti Ewropej u l-kandidat Soċjalista għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea Franz Timmermans huwa li jkun hawn taxxa waħda madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Dan b'teddida kbira għall-investiment u għall-impjiegi f'Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Delija qal li l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju u madwar min se jkun qed jirrappreżenta lil pajjiżna fil-Parlament Ewropew u fil-Kunsilli Lokali. Dan meta l-Partit Soċjalista qatt ma jemmen fl-Ewropa u fil-Kunsilli Lokali għax qatt ma kienu super favoriti tiegħu. Jekk tħobbu l-Malta, jekk tħobbu l-Għawdġin, jekk tħobbu l-uliedna, jekk vera tħobbu il-ġenerazzjonijiet li ġejjin, ejjew magħna, ejjew flimkien, ejjew nemnu, ejjew nibdew it-triq għall-bidla, ejjew verament nagħmlu dak li hu sewwa, dak li hu tajjeb, dak li hu taġid, ejjew flimkien għal pajjiżna. Fl-istess attività tkellem ukoll id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo huwa saħaq li l-Gvern Soċjalista hu maqtuħ mir-realtà tal-ħajja għax ma jimpurtax minn dawk li qed ibatu. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Borġ qal li bil-miktub il-Partit Soċjalista Ewropew li tiegħu il-Partit Laburista Malti huwa membru iddikjara li hu favur l-abort. Sostna li l-Partit Laburista ma jistax ikun fdat fuq l-abort għaliex fih danu hemm opinjonijiet differenti. Min-naħa tiegħu il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Michael Briguglio tkellem dwar kif hawn min qed jgħum fil-liri bħal Konrad Mizzi u Keith Kembri filwaqt li ħafna nies pajjiżna huma msalba. Għandna surplus ta' korruzzjoni, traffiku u governanza ħażina. L-MEP Nazzjonalista David Casa sostna li l-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen fl-Unjoni Ewropea sabiex kulħadd jimxi l quddiem u jinħolqu opportunitajiet ġodda għal kulħadd. L-MEPs Nazzjonalisti se jibqgħu jiddefendu lil pajjiżna mill-korruzzjoni u l-ħtif tal-istituzzjonijiet.